Dawk li l-Ministru qed isejjaħ teething problems fis-sistema ġdida tal-pagamenti mid-Dipartiment tat-Teżor jidher li qed jissarfu f'pagamenti ħżiena jew pagamenti doppji lil diversi kumpaniji li jissupplixxu prodotti lill-Gvern. Skont sorsi li tkellmu ma' Net News, is-sistema l-ġdida li bdiet titħaddem fit-Teżor mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena, magħrufa bħala Corporate Financial Management Solutions, għal xi raġuni mhix tiffunzjona kif suppost. U dan qed jirriżulta f'pagamenti li qed jinħarġu doppji fi kliem sempliċi mill-Kaxxa ta' Malta qed joħorġu eluf żejda. Staqsejna lill-Ministru tal-Finanzi dwar dan it-tgerfix fis-sistema, iżda hu der maħsud bil-mistoqsija u għall-ewwel għamilha ta' birruħu li ma jaf xejn. Kif tindirizza l-glitch fis-CFMS ta' Teżor? Ma fimtix ta'. Kif qed tindirizza l-glitch li hemm fil-sistema tal-CFMS fit-Teżor? Xi glitch? Inti marra fil-li hemm glitch fis-sistema tas-CFMS fit-Teżor le? No. Ma tafx li qed isiru pagamenti doppji mit-Teżor? Is-sena ftit. Il-pagamenti li sa issa ħafna minnhom huma pagamenti għal mediċini huma flejjes sostanzjali ħafna. Ħlas li pereżempju kellu jkun ta' 500,000 euro minflok ħareġ għal miljun euro. Imma minkejja li qed nitkellmu fuq eluf kbar, Edur Ċikluna jitratta dan it-taħwit daqs li kieku kien problema żgħira. Intażlu numru żgħir ta' ministeri biex jibdew joperaw dis-sistema. Jekk hemm xi glitches tal-bidu jista' jkun. Meta appressat aktar dwar is-sitwazzjoni, il-Ministru tal-Finanzi ammetta li dawn il-problemi fil-fatt jeżistu. Din marru live, ġifieri dawn huma mhux ħaġa li tieħu bihom. L-iżbal jidher li hu marbut ma' diversi ditti partikolari u s-sorsi qalulna li hu maħsub li saru tal-anqas 20 pagament ħażin. Il-problema tkompli tikber kif minkejja li t-Teżor jaf b'din is-sitwazzjoni, id-dejta marbuta ma' tranzazzjonijiet jidher li qed tieħu tul ta' żmien biex tinġabar u jekk min irċieva ħlas doppju ma jafżaxu direttament lit-Teżor, dawn il-pagamenti ma jiġux traċċati. Id-difett fis-sistema jidher li qed jiswa l-miljuni tal-euro meta wieħed iqis li ħlasijiet għal provvediment ta' mediċini ikunu ħlasijiet sostanzjali. Iżda l-Ministru tal-Finanzi ma jaf xejn b'dawn il-flejjes li donnom osfru. Għandix informazzjoni li ħarġu żewġ checks u x'hekk spjegajta inti. M'intix mara fil-qed joħorġu pagamenti doppji, pereżempju pagament ta' 500,000, issa prajer minflok jiena ta' 500,000 jiena ta' miljun euro. Ma ġejtx informat. No, ma ġejtx informat. Kristina Majra, għal Net News.